L-Għaqda Studenteska Pulse bdiet uffiċjalment il-kampanja tagħha għall-elezzjoni tal-Kunsill Studenti Universitarji li se ssir lejn l-aħħar ta' April. Wara nuqqas ta' preżenza mill-Pulse f'dawn l-elezzjonijiet, l-Għaqda għaddiet minn proċess ta' ristrutturar, proċess li kien suċċess u qed tkun rappreżentat f'diversi kunsilli. Il-pass naturali li jmiss kien l-elezzjoni tal-Kunsill Studenti Universitarji bil-President tal-Pulse John Luke Ellul jispjega kif il-Pulse għandha messaġġ ċar. Il-kol flimkien għall-Università aħjar, dan huwa l-messaġġ ser tkun qed twassal il-Pulse għal din l-elezzjoni li ġejja. Il-kol flimkien għaliex ser nkunu qed immexxu kolozzjoni ta' studenti li ġejjin minn aspetti varji tal-ħajja b'idejat innovattivi u progressivi li flimkien manifest elettorali b'saħħtu u viżjoni ċara ser nkunu qed nieħdu l-Università f'orizzonti ġodda. It-tim li se jkun qed jirrappreżenta lil Pulse huwa iffurmat minn 11 student universitarju. Dawn huma Jean-Claude Cicluna, Claudia Merċieqa, Joanna Inkorvajja, Thomas Camilleri, Mireille Farrugia, Carly Zarb, Matthew Cicluna, Cressida Gallia, Nathan Gatt, Christoph Caruana u Kyle Mangani. Tim li kien deskritt bħala wieħed b'saħħtu pożittiv minn Jean-Claude Cicluna li huwa l-kandidat għal kariga ta' President. Tim huwa b'saħħtu, tim huwa pożittiv, huwa tim li lest li jmexxi u jbiddel l-Università għall-aħjar, għall-esperjenza pożittiva l-istudenti biex l-edukazzjoni tagħhom nieħduha fejn iridu huma. Mhux biss il-ftit li qegħdin l-Università u jieħdu l-benefiċċji, però għal kulħadd. Aħna maħniex waħedna, aħna l-kol flimkien.